L-imħabba l-presepju qed tikber u mhux tonqos. Dan kien il-kliem ta' Jean-Pierre Mifsud, presepista lokali li għadu kemm ikklassifika fl-ewwel post f'kompetizzjoni nazzjonali tal-presepji bil-presepju meravigliuż tiegħu. Minkejja li l-festi għaddew b'mijiet ta' familjiet jibdew ineħħu t-tiżjin tal-miliet. One user ħila lejn ħażabbar propju fil-garaxx fejn Mifsud għatta l-maġġoranza tal-ħin, speċjalment fi żminijiet tal-festi, jarma il-presepju tiegħu. Mifsud spjegalna x'involvi l-proċess tal-presepju, wieħed li forsi għal ħafna jaħsbu li huwa proċess ħafif, imma tħares b'mod iżjed profond tinduna li rikjedi iżjed xogħol. Nibda jien isu Lulju Awwissu, ġifieri jiena nibda naħseb x'ħan nagħmel, nibda nkisser il-presepju minn tas-sena ta' qabel, u mbagħad nibda nħoss xi ħaġa fuq biċċa karta u jiena nibda naħdem il-presepju. Mal-mikrofonu ta' dan l-istazzjon huwa spjegalna minn fejn bdiet in-namra tal-presepji, anke meta kien għamel l-ewwel presepju tiegħu minn hemm il-qudiem huwa baqa' jipperfezzjona fit-teknika tiegħu. Jiena meta kont żgħir kont immur nara presepji ta' nies oħrajn u jiena kont nieħu pjaċir narhom u f'darba waħda ma' ħabib tiegħi għallimni kif nagħmel u bdejt nagħmel presepju. Jiena ili nagħmel presepju madwar 16-il sena. Fil-presepju li bih rebaħ din il-kompetizzjoni prestiġjuża, wieħed jista' jsib qatt ta' pasturi personalizzati li jikkaratterizzaw il-ġrajja ta' Ġesu Bambin. Mifsud kompla jgħidilna li kull ma jmur it-tradizzjoni tal-presepji qed tiżdied u mhux tonqos. Il-tradizzjoni sejra ħafna l-qudiem, ġifieri llum il-ġurnata qed isiru courses minn qdiet Maltin u anke Awċin, qed iġibu ħafna barranin u n-namra tal-presepju u l-imħabba li l-presepju tikber ħafna, anzi mhux tonqos imma tikber. Minkejja li kellu jalaq fis-6 ta' Jannar bħala ċelebrazzjoni għal din il-kisba, dan il-presepju se jibqa' miftuħ għall pubbliku sal-ħadd.